Disgħin Familja li jgħixu fil-qasam tad-djar ta' akkomodazzjoni soċjali ta' Bormla gawdew minn investiment ta' 700,000 euro. Dal-investiment fost l-oħrajn issarraf fit-tisbiħ tal-faċċati, manutenzjoni tal-bjut u x-xogħlijiet fil-partijiet komuni ta' 13 blokka, rinovar tal-opramorti u rinovar tal-faċċati u tal-gallariji. Dan il-proġett huwa parti mill-investiment tal-Gvern ta' 2,600,000 euro li permezz tiegħu ġew riġenerati 46 blokka li tejbu l-ambjent għal 500 familja. Waqt żjara fil-blokok tal-Housing Soċjali fit-Triq Alessandra f'Bormla, il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Roderick Galdes tenna li dawn ix-xogħlijiet jagħmlu wkoll differenza fil-ħajja tar-residenti tal-madwar. Hemm bżonn ukoll li jkun irriġenerat biex anke l-erja tieħu dera ġdida u fl-istess ħin nkunu qegħdin noħolqu komunità aħjar u kwalità ta' ħajja residenti. Dak li qegħdin nagħmlu hawn qegħdin mhux biss nuru li aħna jimpurtana mill-kwalità tal-ħajja tal-familji tagħna, mhux biss qegħdin nibnu housing soċjali ġdid, imma wkoll nirriġeneraw dak eżistenti għaliex nemmnu wkoll li dawn in-nies għandhom bżonn jingħataw l-għajnuna ħalli jkun hemm il-mobilità soċjali. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid McKay spjega l-importanza li bi proġetti bħal dawn jiżdiedu l-ammonti tad-djar għal skop soċjali u li jħoddhom minn ħaqqu. U dan juri illi daqskemm hu importanti li nibnu stok ġdid ta' akkomodazzjoni soċjali ta' social housing, daqshekk huwa importanti li ma ninsewx il-blokok eżistenti u naħseb il-xogħlijiet li qed nagħmlu ġewwa Bormla juri xhieda ta' dan. U aħna l-iskop tagħna huwa propju li mhux biss nirranġaw il-binja imma nagħtu każ il-kwalità ta' ħajja illi kull familja li tgħix f'daw il-blokok ikollha aħjar.